Il-Malta Street Sports Association qed jorganizza l-ewwel darba festival bl-isem ta' United Through Urban Sports. Dan se jkun imqassam fuq jumejn is-Sibt 17 u l-Ħadd 18 ta' Settembru u se jsir fl-iskatepark tal-Bajja s-Sabiħa f'Birżebbuġa. Iltqajna ma' Karl Naja, wieħed mill-membri fl-Assoċjazzjoni waqt li kien għaddejjin l-aħħar preparamenti għall-festival li kif spjegalna hu se jkun immirat għall-pubbliku kollu kemm hu. Ħajkun hemm competitions ta' kull sport li huwa BMX, skateboarding, scooter, 3-on-3 basketball, parkour, hip-hop, dance u street workout. Aparti l-competitions ħajkun hemm free tryouts, jiġifieri il-pubbliku jista' jiġi hawn matul il-weekend u nistgħu ntuhom free tryouts fil-isport. Min-naħa tiegħu Rudy Dorikins, membru ieħor fl-istess assoċjazzjoni, spjegalna li l-iskop tal-festival huwa li dan it-tip ta' sport jiġi prattikat aktar miż-żgħażagħ. L-iskop ta' dal-event huwa biex aħna nibdew nippromovu dat tip ta' street sport f'Malta. Fl-istess ħin ukoll aħna fortunati biżżejjed li ngħixu f'pajjiż fejn għandna tista' tgħid ix-xemx matul is-sena kollha. Da huwa aspett importanti ħafna biex inkunu nistgħu nattiraw ukoll atleti u organizzazzjonijiet oħrajn biex jiġu jagħmlu daw it-tip ta' avvenimenti tagħhom f'Malta. Fil-fatt għandna ħafna attivitajiet oħrajn matul dis-sena, għandna avveniment fl-ewwel Ottubru l-imsida skatepark li għadu kif ġie ċanġat mill-gvern, kif ukoll ħankunu involuti fis-Science in the City li ħajkun il-Belt Valletta fl-aħħar tax-xahar. Dan il-festival huwa parti mill-proġett sportiv Erasmus Plus UUM United Through Urban Movement. Se jkun possibbli li jsir ukoll bl-għajnuna tal-Kunsill Lokali ta' Birżebbuġa u ta' Malta Trust Foundation. Il-festival huwa wkoll kofinanzjat mill-programm Erasmus Plus tal-Unjoni Ewropea. Dawk li jixtiequ jippruvaw xi wħud mill-attivitajiet għandhom jieħdu magħhom ir-roti tagħhom u essenzjali wkoll li wieħed ikollu il-biss protettiv.